Jina verament insiba diffiċli biex nimmaġina d-dar kif tkun se tiġi mill-qabel u naf li hawn ħafna nies li huma bħali, però dan kollu sakemm skoprejt li jeżisti software li jgħinek timmaġina kif se tkun id-dar tiegħek. Mela, dan bażikament huwa software li inti tara x'ħadd issalla, tara x'qed tixtri minn qabel, u hemm ċertu studju wkoll minn fuq li inti tista' tara kemm ħajkollok dawl, biex inti la tixtri dawl żejjed, la tixtri dawl nieqes, taf eżatt jinnaf jekk għandek kċina jew living room, taf eżatt kemm għandek dawl fuq il-mejda, taf kemm għandek dawl fuq l-island, u hekk biss ħadd tibda s-software inti ħajkollok idea ċara li jekk inti ħadd tixtri l-infa jew any fixture, taf tista' tarraħħa minn qabel u taf eżatt kemm se jkollok dawl f'dik l-area u jkollok idea ħafna ħjar.